Id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell dwar l-aġir tal-Gvern fil-kuntratt tal-bini ta' ħabb tas-saħħa f'Raħal ġdid turi li l-Gvern mhux biss qed iħawwat imma wkoll b'dan it-taħwit tiegħu qed jonqos lin-nies lill-pazjenti tal-futur u lin-negozji kompetituri infushom. Stqar dan il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija u żied li d-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell issejjaħ biex l-ewwel nett ikun hemm min jerfa' ir-responsabbiltà politika tal-Gvern għat-taħwit li nkixef. L-istqarrija tkompli li din mhix l-ewwel darba li qoti ta' tenders li jinvolvu servizzi tas-saħħa qed jinkixfu mimlijin irregolaritajiet kbar. Il-ħsara hi li n-nies u n-negozji qed ibatu minn dan it-taħwit għax il-Gvern ma tallem xejn mit-taħwit li għamel meta tal il-Vitals 3 sptarijiet pubbliċi. Fil-każ tal-Vitals ukoll inkixfu irregolaritajiet u tberbiq tat-taxxi tal-poplu bla ma ħadd jaf x'sar minnhom. Il-Partit Nazzjonalista qal li minn dan it-taħwit qed ibatu daw kollha li mill-paga fl-aħħar tax-xahar jaraw il-flus li ħadmu għalihom jinħatfu f'taxxi mill-Gvern li ma jużawhomx għal ġid pubbliku imma għat-taħwit. Qed ibatu wkoll il-pazjenti tal-futur li flok ħabb mibni fi żmien xieraq qed jaraw ix-xogħol ikompli jiddewwem minħabba t-taħwit tal-Gvern. Qed ibatu wkoll in-negozji kompetituri nfushom li wkoll jisfaw b'dewmien tort tal-Gvern imma li jkompli jeddet il-pjanijiet u l-ħidma tagħhom. It-taħwit tal-Gvern huwa taxxa moħbija fuq in-negozji u fuq min iħallas it-taxxi mill-araq ta' ġbinu. Filwaqt li l-Oppożizzjoni favur kull pass li jista' jsir sabiex jittejjeb il-qasam tas-saħħa tkun qed tħares ukoll l-interessi tal-poplu Malti kollu meta tinsisti kontra t-taħwit li rriżulta anke mis-sentenza tal-Qorti tal-Appell. L-istqarrija tgħid li huwa għalhekk li l-Oppożizzjoni se tkun qed tagħmel skrutinju fuq il-bini tal-ħabb tas-saħħa f'Raħal ġdid sabiex dak li ħaqqu l-poplu mit-taxxi li jħallas jieħdu bid-dritt kollu flok jintilef fit-taħwit tal-Gvern.